Fost l-oħrajn il-prinċipal tal-Kulleġġ St. Thomas More, George Bsajla, għamel referenza għal ftuħ tal-iskejjel u stqar kif sar xogħol siewi ħafna biex jinfetħu l-iskejjel b'mod sigur. Huwa refera wkoll għal dak li qalet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, li qalet kif l-iskejjel u l-ftuħ tagħhom ikomplu jnaqsu l-każijiet. Bil-permess tagħkom nagħmel referenza għal ftuħ tal-iskejjel fi żmien tal-COVID. Ftaħna l-iskejjel b'mod tajjeb ħafna, kif tafu, investejna ħafna. Jiena nixtieq nirreferi għal qalet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika li l-iskejjel kienu tajnuna għall-komunità. L-iskejjel miftuħin huma taġid għas-soċjetà in ġenerali. U semma l-bosta proġetti li saru fi skejjel differenti, fosthom dik ta' Żejtun li minn skola antika ġiet rinnovata u mibdula f'waħda moderna u attrezzata sew. Stqar kif dawn l-isforzi kbar li qed isiru ser waslu sabiex kull student jingħata l-kompetenzi kollha kruċjali b'valuri ta' ekwità, ġustizzja soċjali u diversità. Preżenti kien hemm ukoll ħaddiema ta' negozju lokali li jagħti servizz mhux essenzjali u li għalhekk għamel żmien fejn kellu jagħlaq il-bibien tiegħu minħabba l-pandemija. Hija stqarret kif tul dan iż-żmien diffiċli l-għajnuna tal-Gvern fil-forma tal-COVID Weight Supplement kienet essenzjali sabiex hi u ħaddiema oħra bħala ma jitilfux l-impjieg tagħhom. Bħala ħaddiema ġo stabbiliment fejn naħdem jien, fejn l-affarijiet mhumiex ta' neċessità għal ħajja ta' kuljum. Jien kont inkwetata ħabba l-impjieg tiegħi. Però permezz ta' diversi miżuri li ħall-Gvern fosthom il-Wage Supplement, dan iggarantixxa l-impjieg ta' bosta ħaddiema u serħan ta' moħħ min ħaddem. U ta' dan nixtieq nirringrazzjakom f'ismi u f'isem il-kumpanija fejn naħdem jiena. Preżenti kien hemm ukoll numru ta' sindki minn bosta lokalitajiet differenti li l-koll innutaw kif il-lokalitajiet li jirrappreżentaw ibbenefikaw minn proġetti mwettqa. Fost l-oħrajn huma nnotaw b'sodisfazzjon il-progress li qed isir fl-ikbar proġett infrastrutturali li qatt sar f'pajjiżna, il-bini mill-ġdid tat-toroq kollha ta' pajjiżna. Fost l-iktar suġġerimenti komuni li s-sindki għaddew waqt din il-laqgħa kienet iż-żieda fi spazji pubbliċi u żieda ta' parkeġġ fil-lokalitajiet. Kien hemm preżenti wkoll membri ta' qdiet sportivi u tal-festi li wkoll għaddew is-suġġerimenti tagħhom lill-membri tal-kabinett.